għal raqda komda u mistriħa għanżel s-saqijiet emin fliks. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28. Il-tem fuq il-gżir Maltin illum kien xemxi. L-ola temperatura 17 grad Celsius. Mannet lebda xita fl-axar 24 sija. Xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 474 mm.2. Nagħtu ħarsa li kif mistenni jkun għadha t-tempu fl-erba' tiem ta' wara. It-temp mistenni jkun xemxi u ftit imsaħħab. Rieħ mill-majjistral forza 2 għal 3. L-ola temperatura 16 grad Celsius. L-inqas 9 gradi. Tal-baħar 15 grad Celsius. Indiċi ta' raġġi UV 3. L-erba, it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. Il-ħamis, it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. Il-ġimgħa, it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. U s-sibt, it-temp ukoll mistenni jkun ftit imsaħħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġib lilkom mis-sit elettroniku MaltaWeather.com. Għal raqda komda u mistrieħa, għażel is-saqijiet emin fliks. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28.